80 sena ilu minn Lascaris Wharf kienu nibtu l-pjanijiet sabiex l-alleati jibdew it-triq tagħhom fuq il-Ġermanja Nazzista billi jatwaw il-liberazzjoni ta' Sqallija. Filwaqt li mill-punent bdiet l-invażjoni tal-alleati minn Franza u mill-Lvant bdew l-invażjoni tagħhom ir-Russi. Fl-10 ta' Lulju tal-1943 l-alleati taw bidu għal dik li jissejħed Operation Husky. Propju fl-ewwel tmiem il-ġimgħa ta' Awwissu bejn l-4 u s-6 ta' Awwissu f'dar il-Mediterran għal konferenzi fil-Belt Valletta se tkun qed tittella eżibizzjoni sabiex jitfakkar dan il-mument storiku mhux biss fil-ġrajja ta' pajjiżna iżda tad-dinja, mument illi wassal għall-liberazzjoni finali tal-Ġermanja. NetNews kellem maċ-ċermen ta' dar il-Mediterran Kenneth Spiteri li spjega li matul dawn il-jiem se jkun hemm eżibizzjoni fis-Sagra Infermerija b'wirja ta' veikoli militari, armamenti u uniformijiet kif ukoll kollezzjonijiet privati. Apparti minn hekk, se jkun hemm ukoll il-parteċipazzjoni ta' 6 gruppi ta' reenactors. Ħajkun weekend intensiv, interessanti u naħseb importanti li nħeġġu t-tfal tagħna jiġu jaraw biex jitalmu l-istorja rikka ta' pajjiżna u biex naraw u nerġgħu niftakru s-sagrifiċċji kollha li għamlu l-ġenituri u l-nannit tagħna. Għal-ewwel serata se jkun qed jittella kunċert bid-direzzjoni tas-surmas tal-Banda tal-Forzi Armati ta' Malta Jonathan Borg. Waspjega ma' NetNews illi l-preparamenti diġà jinsabu għaddejjin ġmielhom filwaqt li apparti illi se jkunu qed jindaqqu kanzunetti varji u adattati ma' dan il-perjodu se jkun hemm ukoll il-parteċipazzjoni ta' kor ta' tfal u grupp ta' sfin. Fl-istess serata se jindaqqu wkoll xi siltiet għall-ewwel darba. Adattajna l-isem għal din l-okkażjoni bħal Legacy kif ukoll di Armies Harmony li tnej li huma nkidmu kompożituri Maltin, waħda minnhom hija ta' Bombardier Peter Cini li huwa membru mill-Banda tal-Forzi Armati, kif ukoll mill-kompożitur Awċi Antni Merċieqa. U ma' dawn is-siltiet ukoll għandna siltiet oħra li huma popolari wkoll illi ħajħu sem kor ta' tfal center stage illi ħajkun hemm madwar 30 tifel u tifla, kif ukoll għandna il-grupp ta' sfin Dance Lab Malta illi janima siltiet illi waqt dawn il-kunċert. U s-sibt, 5 ta' Awwissu taħt id-direzzjoni tal-Maestro Michael Laws se jittella l-kunċert Songs of World War II mill-Goldberg Ensemble b'arranġament mużikali tal-istess Laws, arranġamenti ta' kanzunetti ta' snin 40 minn pajjiżi varji. L-idea hi li intihom xejra ta' mużika klassika biex ngħidlek l-arranġamenti li għamilna u ma' songs il-melodiji ħafna nis jafuhom ġifieri. Però ħajsimhom verżjoni differenti mill-imdorrin jisimgħuhom fuq il-recordings. Għandna mużika Glenn Miller, Duke Ellington, fejna fin Bella Ciao, Lili Marlene li maffarijiet kienu standard u baqgħu popolari sal-ġurnata tal-lum biex ngħidlek. Ġifieri naħseb li tkun lejla sabiħa, divertenti u istruttiva wkoll fl-istess ħin. U pinġi stampa li importanti tal-sitwazzjoni kulturali ta' dak iż-żmien ukoll. Francesco Catania għal NetNews.